Guys, Ostjab now, now, għajna. No, not cancelled. Not cancelled yet, we're still here. Għadna maqlajnix multi ta' xartelef u X, iżda din tajjeb. L-lum fuq il-show maħna għanna lil Xiki! Hello. Xiki. Lovely. Ringrazzjaw l-sponsors tagħna l-Olympus li jissapportjana bl-apparat li qed taraw qudiemkom il-mics, stands, Rodecaster Pro 2 li għandna beautiful piece of equipment. A2Z Electronics li wkoll jgħinna b'xi prodotti tal-IT u lil-Vibe FM tal-li host jawna hawnhekk. U l-lum ukoll is-Saigon food truck deċidew iġibuna naqa' goodies. Yes. Għanna l-bow buns. Dawn huma Asian with a twist of bite to bacon. Lovely. Għara xħataż, xik. Għazza, fidejk, Xiki. U għanna salads bil-bajt, literalment. Dawn faqawam wara, għax nandi feeling. Aħjar ma t-kolx, issa Xiki, għax nasabat il-remetti bl-affarijiet ħana għalawlek. Nasab kważi, aħjar. Nasab ta' iktar sens. Għat ifqawijiet, mara jreja, proba faqqaw. Għanaraw. Daw il-baws tajbin, jisom fluffy, jisom il-bajt. Jisom il-bajt tal-barra maqsum. Jisom meta toħroġ mis-shower, nikollok il-bajt ġo shower. Imma jisu b'dak il-bajt li t-weħel mal-grojn. Le, Dak it-tip ta' bajt. Tajbin, mem. Ejwa, thank you. By the way, spun jitqalla bħed jitqalla bl-ikel f'ħalqu, u dat jistinka. Jibduna minn jixrob u jikol f'daqqa. Aw minn jixrob u jikol f'daqqa. ċiġifiri għamin jikol jxrob f'daqqa. Ġifiri tiekol u intu tiekol tiħu dik il-bela soft drink. L-losti kif imlejna kullim kif ġittixju. Dak huwa condensation ta' ġo salad. L-liba. Dak il-liba salad. Dak il-liba salad. X'jagħmlu ġifieri daw jixorbu? Aw min iva jixrob fuq din-naħa, aw jiekol ġifiri kunet jiekol jitfgħu din-naħa u minn din-naħa jgħaddi biex jinżel l-ikel. Aw naf min jiena. Għandak vera ħbib zbieħ. Ifimni fil-verità meta tiekol u bat tixrob l-istess ħaġa, ikollok ġewwa. Taħlita, ma ġoħal ek jaqdik Jien ma nagħmelix vera, jien ma' min. Pala l-ewwel topic, tinsaqsik jiena. Ovvjament ix-Xiki, dan għamil ma jafu x-Xiki u aħna nagħmlu ħafna affarijiet flimkien fuq social media u żabbi hawnhekk. Intuħna plug minn issa jew mhux għalissa. Ħadtu l-plakka? Inti tista' teqleb fuq x'isma' mal-ewwel ara. Zob. Erġit faw spula. Għaxda tajjem. Għandi xawxen najru ħamallu biex kunu ta' għani prova nifem, biex what you meant by that, għax da tista' tifhimha b'diversi modi differenti, li you would like a blowjob. No. Mela, I would like her to get teeth. Jiena tajt tal-flus biex tixxi snin ġodda, x'mandix. Alright, xina xsibtu dan. Mhumiex veneers dawk u jinqalaw. Eżatt. Li għandek f'moħħok li huwa €40 ħadd tagħmel il-veneers hija ħafna ġifieri farfra, ma tinftejjem xek, vera mek saħnek Le, għamel sejf tajba dwar dija. Biex ma nġibukx fix-xitt ġifieri. Għamel sejf tajba ħareġ minna. U valida. ħareġ. To be fair, dik għandha TikTok li tibda per eżempju tqum filgħodu u vera beauty is subjective imma tkun kera waħx filgħodu. Veru. And she does it on purpose, ġifieri, imma tara l-progression tagħha u tiġi top. U għal-kontenut tagħha li tkun kera u tiġi sabiħa. Eżatt. Dita beauty is subjective hija naqta wa naqra. There is, I believe there are levels of There are levels of like jien iktar naħseb li min ikun ma dik il-persuna u mbagħad jekk pereżempju l-mara tiegħek edha miegħek mhux għax beauty is subjective għax fucking għandha bżonn operazzjoni f'għajnejha. Eżatt. That is. U forsi għandu l-borza mdaqsa. Eżatt, mbagħad hemm oħra, eżatt li taf tkun ikraħ imma l-imborza.
Il-borza tisfel. Il-borza, il-bajt. Il-boros. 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 Tal-bajt mux għaxina għax forsi għax hemm min. U batem mu apart il-bajt insiex. Hemm il-borza tal-flus. Eżatt. Għaxina l-ammont ta' ones nara ma' tens l-ġil. Imma mbagħad ikollu xi minn Rolls Royces. Dan għandha faru. Pozitin fuq suġġett ta' tfajli, daqqali fuq tfajli ma' semmu xej. Imma ma' fuq suġġett ta' tfajli. Tabla snin imma. Inti għalix edha miegħek tiegħek? X'taħseb ir-raġuni għala? X'inhu ma' kwalitajiet tax-xiki? Eżempju kieku konna 30 raġel, forsi kienet taqbel miegħi, konna naqblu, nħobbu l-istess, nħobbu social media, tifhimni nammena għalhekk u gustus. Emmerdu morru, inti fucking full of yourself. X'inhuwa? Inti fucking full of yourself. Inti jgħid il-verità, kieku ma kontx ma tfajla kont tipprova la violent. U tafi u nitkellmuha u ħadet anka hi. Jiena ngħidilha jiena jekk ma nixtiex ovvjament, jekk xi darba li fuq l-ħaresqat. Dakinhar ħatarani li ħankun qiegħed fuq la violent. Jiena fejn kbir, jiena ninsegwu la violent 5 snin, sorry kont ħawaqqa Bżax mill-reġej. Anyway, ninsegwih narahom jiġifieri nara tal-Awstralja, nara tal-UK. Inti joġbok iż-żibel in ġenerali. Anka tfajla. Però aħna friends kbar tal-la violent u tal-bullshit u daw l-affarijiet. U drama u shit. Iġifieri kiku inti kellek tkun fuq la violent la violent. Konni dej. Ħala. Ifimni, first season u jisom ma setax ikun bellezza. Naslu sem. Naslu sem. Inti għot attent, Għani l-għan xiex għot attent. Le, mux għax solitina, le ma jimportax, da ma jahdux għal-jom. Imma inti għandek daqxej ta' kif jgħidu l-Inglis, għandek naqanek. Illi titħu. Għax da ma nistax nkellmu bl-Inglis. Diffiċli. Le, kellmu li. Għandek on. Rednecks. Le, ma tix għasab redneck. Illi tkun qed tgħid kontra xi ħadd, u mbagħad f'daqqa waħda tispiċċa taħdem miegħu. La, skont l-esigenza. U by the way, għandnek iktar minn JD. Ma jimportax. Go ahead. Għadak ma damx il-ġeli. Imma. Inti tkompli inti fuq għadi. Di, u ma samux brands. Eżatt. Imma dara li kħet jħajġejdi ju għax inti kont taqla l-ħaraġ il-xaħġa. U għadni minn taħt. Minn taħt. Il-lumma mal-publiku. U kont taqla xaħġa. U għed tistenna li dil-ħagġa li taqla l-ħara ħajtek kolla dal-waqt ħatkun qed tiddaħħal zobbok ġo ħalqa. Definitely not. Anyways. Għax jisek kif taqbad tgħid. Forsi bniedem da, you can judge a book by its cover, sajna għamilta. Qed tifhmuni, u mbagħad. Kieku kellek tkun book inti, kellkun ktieb, x'cover ikollok? Ta' Scarface. Le, ma nafx ta' x'cover ikolli. Ta' Scarface jiġifieri. Intom x'cover ittuni? Jiena pereżempju, x'cover inti? Imqatta men. Imqattos. Li bit-tebatta t-te. Xikun jismu? Bible. Spoon. Time step. Xikun jismu l-ktib ta' Kajki, kull autobiografija ta' Kajl. Xissemmi? Kemm għandek żmien inti? Jiena 27 f'Diċembru. 27 sena ta' 27 sena ta' falliment totali. 27 sena nemmen l-nexxejt. Ek tkun dik. 27 sena nemmen. Dik Jien naħseb li kieku ikun imsemmi l-kbira doġej. Il-kbira doġej. Astja, man, Issa kbir ħodu kif titintom. Mela. I mean, I have to say it, għax jina tkellemna ma' ċertu nies li jedonna li inti taħseb li inti celebrity, vera taħseb li inti celebrity. Ifimni, ġo Malta, ejja ngħidu li 50% celebrity. Imma vera li per eżempju darba kont il-belt,
ġiġaħat, rrit jew ritrat miegħek, l-unika persuna fil-karriera kollha li rrit jew ritrat miegħek. U kien hemm xatt qallek hija xiki estrejja għalna jekk celebrity, hekk dik kienet il-risposta tiegħek u bis-serjetà qala mhux biex jitnejjek għalna. Fimnek kont ħara jista' jkun. Però tiġri li mux għax celebrity, ma tiġri kollu jihdu l-trat miegħi. Tiġri? Nkun ħara u nħossi li. Kemm il-darba tkun ħara f'ħajtek, biex taħseb li tiġri dik. Qabel darba f'ġimgħa. Illum darba fi 3 xhur u jekk biżbrix. Infatti xari u mhux magħmul ilu xi xarej. Qabel darba f'ġimgħa konna mela xari. Meta kont single. Ejva. Kont kun toppek, għawet, xiki għandu balla drip, ġifiri. Jiġi li besek, niltaqgħu per eżempju The Boys biex per eżempju. Qed titkellem isek Gen Z biżżobb ta' drip. Drip, ma tafx x'inhi drip. Le, mennu drip. Style tipo. Tifakki 38 sena għandek ta' biżżobb ta' drip. Ma jrid badu drip xorta. Nibqa' relevanti. Jiena niġi ma jġi għalik ukoll. Inti għandek bżonn drip. Għax naħseb l-ammont ta' kolesterol jittrabbi jastja tal-bliet. Għajbilet jitkellem ostija. Jgħat fuq id-diet, għana. Xtajjeb jow. Għax għandek dal-lajn. Għara l-elbow. Di għadda tal-ħoxnin jek kollok dal-lajn. L-istess pari idea għandkom. Il-goffi lejdu l-għomjena. Anka swaba bil dawk il-ħoxnin. Tal-ġebel, dawk li ċaqnu, dak il-tip ta' niz. Jien Woody Fingers nejdilom. Ma bin taħdem inti, fej taħdem? Dawk mux fingerprints kerrer kollom biex jirreġistraw. iPad ostja. Kellajna filata minn għamela jiena wahdi. Dakka biex neħu l-filek zab subajja. Michael Jackson, Bizzop ta' pali, għandu ideja jien. Mela, once ħana għafu s-sujġett ta' xogħol, kombinazzjoni tħaltem. Inti għandek pinġija waħda l-ewwel hemm. Nixtiequ nuruk xi ħaġa li insertajna aħna fuq il-social media, il-mezzi soċjali, u għawek hemm dis-sinjura vera brava Marjanna Galja Xwiereb u ħallit ġojjel Malti di. Di minn dawk it-tip ta' nies illi normalment ikollu profile picture, kollhom dawar bil-fjuri. Issa, il-parti fej want to highlight, misna minna highlight spuna ħbaliba, ħallit Kemment injora. Tiġi automatika. Imma l-bicċa kbira dem, personalment jina nemmen li biex titħajjar tamel imqalli ċkentatu in the first place trid tkun ġaqija tbati minn xi forma serja ta' lack of self-esteem depression. Dijek tafata. Taqbel inti għandek self-esteem Bax? Ma tamil xej sens. Imma di opinjoni. Opinjoni li għalija ignoranza grassa. Tifimni di probabli it-tfal jekk għanda għala bibiex għanda u xmandiġ, probabli ħabba fija jirdu jgħoddu jpenġu mal-parti tal-bajt tagħhom biex ommom ma tarax xej jpenġew. Jiena kelli ħafna ħbieb. Jien eżempju mis-siri għandu. Pero mhux ħanamel qatra fuq subajja qabel ma laqt 18 sena. Mbagħad ġimgħa għalli u fihom. Imma bħal dit tip ta' persuna ikollha tfal dejjem jibżaw minna biex jagħmlu tatu, allura jagħmlulek hawnhekk fejn ma tidirx, jew f'sormhom, jew hawnhekk imbagħad jikbru jgħidu kemm kont baħna nħabb ommi. Tifhimni flok tgħidulhom isma' tajtin, għamlu lill-ostrina Madonna tridu. Le, ma di għalet ċaġa heavy, għalġa spoon fuqa, please. Għaxum bat kompli di. Di għalet ċaġa heavy. Minn depression. Dik li għandek problema, un-bat hemm ximkien fejtejt, da żmien hemm ħafna dwar is-saħħa mentali u daw għandhom problemi li għandhom fucking tattoos ta' tajdi. Marjanna Galja Xwiereb. Di waħda professura smajt jena. Xiex di għanda degree? Le, nivvinta jena. Għanda degree fil-ħara. Degree ma tamil se, anzi, tajjar il-nies. Timestamp. Intu, rajt jow, mela trid jimlewna libelli. Xkont se tgħid xik? Għax din li qed tagħmel isa
kull min għandu tatu u kellu depression. Eżatt. U prova jagħmel xi kummedja l-ġismu, ħalli ngħidlek. Eżatt. Tipo ma tagħmel sens. Nista' nagħmella hekk jew le? Tagħmel it-trit. All right, għaligri. Għax imbagħad further on toħodha wkoll li jekk inti għandek you willingly tagħmel tattoo, ġifieri jisek you're willingly destroying your body, jekk toħodha, ġifieri inti għandek mart mentali. U allura kif taħseb din jekk xi ħadd jagħmel wiċċommu? X'jiġi fej? Ipenġi wiċċommu. Skabaw mill-bej u l-piċċin għandna x'għandna m'għandix. Very true. Jien eżempju għandi l-kelb inħobbu daqs id-daw ta' għajnejja, għalfejn m'għandix nagħmel wiċċu eżempju. Ħabba diġi kelli depression jien. Hekk kisu. Biex noħdu noqra on a lighter level. Għattasal tagħmel int tatu ta' tfajla pereżempju fuq hekk. Le. Riċentament ma nafx tafi. Ma nagħmilx, u ngħidha tagħmilx. Riċentament rajt taraw TikTok. Riċentament rajt u x'ġara Marija u l-boyfriend tagħha jew le. Ħadd mu naħseb qed jinduna li daw recently il-partner tagħha Marja mel tatu ta' x'isima dik il-karattru. Harley Quinn. Yes. U da insomma jagħmlu da tattoo parlor beda jagħmlu insomma da u jiftaħar li beda jagħmel il-dit tixbaħ il-Marija u għamlilha l-istil fuq sidira biex tixbaħ il-Marija. Jumej wara ħassru. U bil-filta kitbet fuq TikTok għax ma kienx it-tip tiegħi. By the way, di ir-raba darba li ġurat. Xiex? Marija r-raba darba li tafad video għalet li madux mali kella. Iġib mux l-ewel darba. Di ġrat 3 darbi toħra qabel di. U reġaw r-reġa u reġat koppi. Ebba dil-ħajja taħħom. Ebba sabiħaj, ben, li da jumej wara bela ħallitu jgħamil it-tatu taħħa, ben. Bis bil-qlub fuq sidra jew bers stil ma nafx għandha insomma. U da jgħid jumej wara niktab li ma kienx it-tip tiegħi. Imma mbagħad hawn min eżempju nafx ġi xrajtu jew jagħmel atta parsi John 4 ħalli ma tiġix itfajla jew biddilha iċ-ċar xi eżempju mela ma nżeggikx kieku kieku nagħmilha żgur jien. Tipo nagħmilha xieqat hekk tipo xatt jispar eżempju. Il-mara tiegħek it-tfajla għandha tatus. Iva. Fej? Għanda safar, għanda il-kelb, tħobb ħafna l-annimali. Bax depression għanda, mela, stekam għanda. Għanda tatuġ postijiet moħbin kifet inti, naqtar segreti. Għattu kem għalidna fil-bidu tal-podcast biex ma nsebux it-fajla di Jidru. Kolla jidru. Li jem jidru. Li rajtina taraħħom, inti jek titħol. Jidru. Kemm qed tistja jnek ma tafx tikdeb, bro. Jiena qed nifu għemmek. U inta tattoos fuq nisa joġbuk? Ejwa. Fej li zbabat. Jiena per eżempju joġbuni tattoos fej kollom jisu band wahda mal-koxxa. Meta mara jkollha mal-koxxa. L-antika. Jisu l-pantiliner. Dik li leħulhom bisnilhom fit-tieġ. Proset, dik jiena toġobni ħafna. Tipo Tomb Raider hekk. Toġbok iktar jekk ikollha li l-eżempju center nagħmlu mod hekk impenn. Tipo Tomb Raider. M'hemmx bżonn is-center. Alright, tal-pulizija twila. Jew pepper spray. L-embuba. Għandek xi naqas soft spot għal tattoos u nisa? Ifhimni. Jiena tafx iddejjaqni eżempju meta il-patata timliħ kollu. Ma tidux kollu hekk. Le, għax ma tifhimx. Ma tifhimx. Ma tifhimx. Isek waqt li tkun taxxija ma tifhimx wara xiex. Le, anke tkun bil-penti. Jafx li detta mela wastja. Jafx li tiktab hawn. Għax anke difejn alla tispiċċani. Jiena kieku eżempju li joġbuni ikunu ferxin. Mhux eżempju biċċa sħiħa. Kollok naqra dur. Tatus fuq il-wiċċ joġbuk? Le. Laqas fuq il-ġil. Għawek iwa. Le fuq il-ġil le. Għawek iwa toġobni. Imma meta Ftakru men kif ħasat l-alla leħal u kien Rejka Lejja li kien jagħmilha ta' Mela. Dak intela u. Le mhux int ma jidhirx u Ġennel Malta. Ġennel Malta xu kien tipo kif ta' għax dik hija l-perception tagħna l-Maltin li kif tara tatu lollu mbagħad imma vera kien ħassat naqra minn anke jien x'ngħid
Daħet nara sew jien, dak ċabċu u għandu benġila. Mux jek, uġifir da, skondi, nara kem kellu depression biex għamla fuq. Bil-tu depression kbira, imma, ta' falxi xħassat u kol rejkien. Għax ma tejċ għamel farfet, tistja grafik. Mela. Għastja għamel tiftakar il-graphics ta' meta konna. Jek minn istejjer zbal, kien mar fuq program dak, meta għamil tatu. Għandu kun kien jagħmel l-ostra dak fejn ta' kien għamilha. Jista' jkun, għax kelli ħabib tiegħi kienu jagħmlu program ta' tatu. L-ostra kien jismu l-program. Dak tajja, all right. Xi nista' nsemmi program għal-Madonna. Eżatt, għal-bala l-ostjaċ. Eżatt, fajn. Għax huma l-ostra. Demmel. Jiena għaldina tgħidu go fun yourself. Eżatt. Ma isma, ma jistax għura po semmu l-prodotti uħat ma jibatinna l-flus ta' Jekk joġobkom. Ostja Madonna vera xiki, aħna għek. Sentenza. Jiena nagħmlek li kull tfajla li kellek f'ħajtek dejjem kellha tatu. Wet minn dak it-tip, dejjem tatu, dejjem isuqu BMWs, jew Mercedeses, u forsi 80% minnhom single mothers. U l-BMW kollha baxxi, Kollha baxxi bojot. Kollha baxxi. B'xi lilac. Bil-ħofor tittamel kwarta biex tiġi għalli. Eżatt. Le, ta' jena jisu kif ta' battejt, mux għaxin ħamallu. Kelli ħamalli, tipo mux il-kas. Ma collection is Pepe għana sumi mija kemma leħenti. Le, u laqas mux ħajkolli Pepe, definitely. Li mara tkun titkellem bl-Inglis għax għaw min jgħidlek li jena nesprimi ruħi aħjar. It's okay. Of course. Shit's okay, kif ħatifim? Kif ħatifim? Le, taljan ma nefim, ġibba Inglis u le, tifem. Pero din, meta għettejd eżempju, isma, are we going to that restaurant? Isek ikollok aptit bżomma. Dik li d-dejjaqni, jekk tkun Inglis, fuck it, għax di għawmin, kif rajna fuq Love Island, laqqas taf titkellem bil-Malti. Ġifir di mux ħan ġudika, għax di ma tafx. Kiku kellek tkun. Ħanejdila ignoranza grassa, għax fucking Malta ħajtek kolla Madonna hija qed tifhimni, imma it's okay, tameli. Ħanamlu role-playing. Definitely. Ħanamlu role-playing. Inti qiegħed fuq Love Island, qiegħed bla flok ovvjament, u inti waħda tkellem bl-Ingliż. Okay. We are gonna talk to him in English. Yes. And how will you talk to us? Hello. Titkellem l-Ingliż, Titkellem bil-British. Titkellem bil-British. Bil-British, bil-England, My name is Rebecca. I'm Kyle, how are you? Ostja blanċent. Where are you from? Kif tafa? God, I love your accent. You're from Cambridge? No, I'm from Valletta. It's right here on the corner. It's right on the corner, innit? Oh, yeah, come on, yeah. Għat tajat kun voice actor fuq xiloba tu jow xaħġa. Joġbuni vera ma le. Sissa. Konna namlu streaming, junu tfajla, konna nabu loba tal-bizan. U konna neħdu buzz. Ġifiri, daw l-affarijiet. Dili kien jilab spooner u koll. Last of Us. Spooner, eżat. Ek naqra scary shit. Taf għat ma tajna plug li spooner kam aħna liba. Nsemmu l-lossja l-plugs nintuħ men, kollu nsemmu l-spooner, xie plug titta. Għax għandu Spooner TV, le? Għandu ħafna content u streaming u ekku. Thank you, Max. Għax kamandek. Imma l-punt ma ħan nisaqsi xaġa. Diċini li titfaw TV wara simkom, xin xiddu tajdu bija? Għaxak ħabba Twitch TV. Le, propja fuq Twitch. Ħabba Twitch. Spooner biss, yes, inti, eżat. Ġifiri fuq il-lep li suppost għandek TV mandekx. U fuq TikTok għandek TV? Titkun fucking ignorantu. Ġifiri titkun fucking ignorantu. Imma dana għal-ulu il-xismu. L-account. Ma nafx. Ġifiri ma tafx. X'dawek il-TikTok l-għamil li bajrit. Vera. Ħazin, ġifiri, għaxina niprofa naqla li minn fuq, dak. Jintek kimienajt il-nis għanda Spooner kbir fuq TikTok, morru 16 followers jgħidu li għaw. Ma jafux miskin kellu l-eluf qabel u t-tina kollox. Mux jek fett li jġu. Għan lucky brother. Jina semmejt lek il-Lexis, għaxet li jinti kellek xi storja naqa spicy. Ejwa, jena kelli l-ardejt ta' ħajti. L-ardejt ta' ħajti. Ejwa, l-ardejt ħaridilkom Kem kellek żmien?
18 għadna kemm nġib karozza zibel. Zibel, karozza vera zibel. Xrajta 1100. Rajtek t-parka bija. Le, ta' dik muxieta, għal-informazzjoni tijak. Għal-kelba. Dan li ġara, għawek il-fkulħat jaff, mux għetnejt kontra n-nis jew kontra mara, pero mara fuq Facebook hija maroħra. Għaw minnom li huma maroħra, għettifimni? U jiena rajt mara li għat, it's okay, yeah, right, għawek, estrina, insomma, għax għankompli bil-British, menna. Insomma, u battila għawek jiena u ftemna u mortalija. Bdil karozza zibel. X'kienet? Fiat Punto. Fiat Punto, ta' meta, tal-im żmien. Tiftakar? Ma nafx, mamlu la xaħġa. La ma toħroġ Punto. Mamlu la xaħġa biex taħxilek ħajja. U mortalija u għet infittex jiena kont kwarta qabel, sabiex kwarta qabel ġifiri. Inti jaħħeċu fuq l-lum ġejt si għattart ħallas tjaf weħed fi traffic. Ara, tant li kien hawn traffic li irrikarna bniedem darbtej. Umsomma, u mort u bdejt nara xħat mill-mera u ċempilt jena tela fej edha, msomma, għalt li għaw edha. Tela fej edha u mill-mera bdejt imma demux jien u ġietu kienet hija lost jaddi. Kienet mara totalment differenti. Isek kellimt il-vopa u ġit balena. Dak it-tip. U infatti kif ġiet jena tfajt rasi jek ma sejt. Għatxilla, ottelejja, tal-essa morġ imkien. U msomma u mort ġo post partikolari fej il-bahar. X'mortu tagħmlu? Morna jek biex noqdu relax jek, nħdu tazzambit, Bella. Kif nħarristura ma rridx naraħem l-imbit, imma mekkien, sfortunatament. Please, koxa. Kif wasalna? Għadzi, f'dik il-situazzjoni trit l-imbit. Imma jena biex mandumx. Umsomma, u kien balla rieħ dakinhar. Umsomma, u morna. Umsomma, u morna. U kif wasalna, ikun hemm kull karozza ta' sħabi qegħdin hemm. Iġifieri kien hemm sħabi kollha. Qed jaħxu hemm. Le, ġast qegħdin il-baħar jieħdu baż. Imma kien hemm eżempju 10-15. U jiena fakken ma rridx nidher ma' dil-persuna. Qudiem sħabek, ngħidu bikom. 100%. Kif għadhom sal-lum. Boys will be boys. Insomma, u parkjajt ovvjament għand Kristu biex ħal-parkja ħdejhom għax jarfuha. Insomma, u konna mixin u morna ġolja u ma kienu taħtna ovvja mhux ħamur ħdejhom jien. U bdejt mixi, la ġemba. U disgur għalet da mhux normali ma l-ewwel. Definitely xina bdejt mixi hekk, għattilu tixkas xi xirrieħ. Mixi. U insomma, u tfajna bil-qiegħda. Kif ħriġna t-tazzi għan talla bil-tirbirreħ li kien hemm, insomma, ġora t-tazzi u daw l-affarijiet. U insomma, u għalt immorru dawra. Għattilat n-sekonda, ħriġtek, ċekajtna jek għadhom xem, kienu għadhom jem, għattilat n-għaxa, s-sammorru. Għax nintaqaw maħħom u eżatku, kieku. U b'sommu ħallejna naqra u rajtom telqu. U ġejna biex nitilqu. Għattilaj jammorru dawra. Dawra xieġifiri, timxu, bitċa. Le, dawra. Romantic Sea Walk. U bumma l-ġoddar. Dawra bil-karozza. Dawra ġifiri, marħal taħħa stess ġifiri. Ġifiri, b'somma. U jenu sejrin inqatat li timing chain. Il-timing belt tal-karozza. U għet nejdilkom, ċempilt il-sihbi għalli, ma nistax, insomma, ċempilt il-missira għalli, jisma, mux ċempil tow truck. Naf. Tejdlix li tow truck kien ħabib tijek, men. Il-tow truck dam sijaw nofs, samilna sijaw nofs trejġu karozza, nħarsu ek, għax ma kellix battery ukoll fil-mobile. Ġita tow truck uħdej xulxini, jena ju tow truck bil-karozza wara u ħadd ma jitkellem, ġifiri kont n-nasa tiegħu nofs bla kliem. Awkward malla, silence. Disastru. Gravi. Ġifiri. Għattajt maħħa li twaldejt. Li twaldejt ta' ħajtek kienet maħħa. L-għaldejt kienet. Ma provajtux, per eżempju, titkellmu naqa, per eżempju, fuq il-madum jew xi ħaġa. Eżatt. Ma tkunx tittejdela ċertu għaffar, ta' xkun taf li. U ma tistax taf xie triggerja l-saħna di, jek il-fucking madum jaċita. Vera. Jafakka li tajtina it-tazza birrieħ, iktar, tistax tejt. Dera tek tiġri, Missek provajt ċaħġa. Kont waħdek hemm ma' Jien għandi ħadd ma kien ikun jaf med. Jekk mhux qed jgħidil nara ħabbat fajla it-fajla taf, jiena bniedem illi biex noħroġ ma' mara irid ikollha l-affarijiet illi jinħarġbuni żgur. Fimtek, Qed tifhimni jekk ġoħal għandha xi ħaġa, eżempju,
għandha snin ta' James Ryder. Eżempju, jiena. Whatever, għandek ċertu karatteristiċi li tixtieqhom fuq mara. Eżatt. Jiena l-istess, jien pjuttost piki. Min jgħidlek il-xogħol l-ostja diku mela mhux xorta jien le. Jien għandi sieħbi ħexa waħda. Dil waħda il-nickname tagħha iż-żronċ. Il-wiċċ talla. Tista' timmaġina. Anzi mhux iżlaċċu. Araq mal-paċċu. Tista' timmaġina. Ġifieri tammetti li daqshekk diżastru li kitbet hekk, ġifieri n-nickname għala ula. Kulħadd jafa bħala żronċ. Ma ara żronċ hekk ġewweċ ġifieri. Oh my god. Badek Heavy bullying or not right, imma memx waħda ħelwa ma' żronċ fid-dinja. X'tista' tgħid flok żronċ kelma oħra? Xiġifieri għal Ġifieri il-kelma oħra flok dan nickname x'tista' tgħid l-eżempju mina jien naf. Mina Għalfejn jgħidu l-żronċ imma di għax kienet tagħmel ħafna. Għax kell apparently. Jiena Kienet tħobb żronċ kelma Maltija. Qatt ma smajta żronċ, imma qed nassumi li xi ħaġa kera żronċ. Il-kelma żronċ naħseb bej żrinċ u fucking tanti ħażina li taħx il-kelma kollha mill-bidu. Rewarding. Ekket nassumi ġifieri, imma once again, mhux we're not picking on għax ovvjament jiena minix gustus u għand il-mara għalija fucking top tad-dinja. Għal xi raġuni ħasbet li jiena fucking king, ġifieri dan għadz in the beauty is in the eye of the beholder. Once again, beauty is in the eye of the beholder. Però żronċ. Għat ma rajt jim per eżempju. Imma Maltin għaw ħafna nicknames ta' nejk, ja? Fl-imsens. Għaw minn eżempju jgħidu l-paċanga. Għaw minn jgħidu l-ħanżir, għat ma smajtu nicknames. Ma l-ħanżir bil-forsa għandu zobbu kbir mennu. Jow ikun għafieħ. Jow ikun bil-kontra, xin naf nies per eżempju, fucking brideb qasir jgħidu l-ussular. Eżatt, vera. Jow twila. Jgħidu lek il-ħanżir probabli, jow tkun. Jena naf wieħed u ma jħux għalih, jgħidulu il-muqran. Għax vera, ma? Nickname. Probabli jek tejdu tal-familja, ġifri tejt il-missieru. ħafna minnhom jibqgħu jintirtu volja jkun tannej kien nickname. Eżatt, jien għandi sieħbi missieru li għandu laqam l-logħba. Tajba, vera, tajba. Għandi wieħed jiena naħseb jekk ngħidha naf niġi fi trabil imma ħanejda la bibżobbi. Jekk il-ma narak ġbin, alla nħobbok, da mhux nitnejjek bik, just instess qed jiġifieri tajba, vera naf. Wieħed jismu għandu laqam il-grampon. Dana apparentement għandu xi 4 tfal minn 400 differenti u l-grampun għax meta jaħxi jeħelem u ma jaħroġ. Tajb biex tużapal qasba da. Ma jaħroġ il-barra l ġibaġa għalija ma jtaqal il-nisa. Dan zobbu isu isfel tal-umbrella. Anzi, sunnara ma jkollix dik il-fucking Tate sekk, literally. Għandhom dik il-ħagġek. Tal-klip jintefaħ, ta' dan jidħol fil-bicċa l-oħra. Bil-kod, l-laqmijiet wicked, l-laqmijiet wicked. U l-Maltin ver oriġinali fuq il-laqmijiet. Jena the best. Għandek xe laqament mek? Le, għandix ta' jena. Inti xie. Fejġeja xie. Isma, by the way, jiena meta kon zaħir, kont oħxon. Ġifiri, u nafx ġifiri, xuna nifimkom, illum il-ġurnata madnix. Inti besseta foxke madnix. Kienu jajdu li gizer. Jiena il-laqam tiegħi tal-iskola kien gizer. Ma nafx inti tgħid, just foxka m'għandek għal Sorry, ma peress li jiena kont oħxon, nista' ngħid il-minu oħxon. Ħadkompli ġifieri. Le, nista' daqshekk. Il-giżer xekluna u naħseb hu. Le. Dik l-istorja. Xikimen. Ejja, vera. Jiena bużuttil. Għanna ċiwa sewa. Aħna dib bis-serjetà konna ġiex teħbieb għad Nazar kellna xi 9 tħallna fuq laqmijiet Maltin fuq Google ilu da. U jina rajt ċiki u dara laqam ieħor u bdejna ngħidu xulxin. Kulħadd jgħid li hekk l-iskola bqajla tilajn. Ma xiki għal xikluna ta' tiġi. Lajk aħna naħbib tagħna xibi għax-xiberras. What? Xibi għax-xiberras. Xiberras. Ma ġifieri like biex tkun taf. Alright, le jena jisu baqali. Ġifieri inti il-laqam tiegħek inti stess għamilta.
Ejwa. Baħaw lejm. Imma eżempju, fuq ix-xogħlijiet tkun dejjem differenti. Ċiġifieri. Eżempju, jiena fl-ewwel xogħol li kont kienu jgħidulu Kaylee. Kaylee? Ejwa, it-tieni xogħol hekk. Biex kif għattu intom mhux neħdu jintulu huma. Lieħor eżempju kienu jgħidu DJ. Id-DJ. Għax għamilt 4 years in doq. Xkont id-doq men fejn. Kont in doq Playground, Click, Ġampula. Dawn postijiet. Qabel il-xismu, qabel il- 2000, Qabel beda jagħmel suċċess. 2015, 2016, 2017. Estja, ma konx naf bik jien. Mela. Estja. By the way, vera forsi ħat titbelħu ma kont DJ Amen. Amen, kien Iva. Eżin, Għax isu fucking funeral il-partis li kont Għax wara l-indoq kolħat jisu jgħajtaj ma salvajt. Salvajt. Inti, jgħadġo grupp Cannabis. Iva. Min jgħadġo grupp Cannabis, jem follow jgħala fuq kull social. Cannabis, jew Cannabis, sara kif titinti. Dan huwa grupp li konna bdejni ħinu Ashley, il-Pexel. That explains it. Umbat, konna ġibna l-xon Zaffareze u komplejna nikbru ek. Illu bil-ġurat namlu edin ma' Misfit Productions, ma' James. Għax inti mela, tista tmur ma' Misfit, tista tmur taħdem ma' Jimmy Carr, jekk il-foundation tkun moħxija, moħxi ħatiqpa. Imma, il-liftaħ ta' Mexli, you're fucking doomed, man, tifhem. Eżatt, għalek ma nix kontrat. Pero illum intom tafu xetnejt, illum minn tal-inqas biex tamel video ta' 20 minuta, minn tal-inqas, titel fej. Biex ġibni demmi filmjak biex għamillek il-daw. Issa aħna ma fejħħġi pel-fej. Daħħal partner mijak, men, palma milna ħna l-spooner. Daħħal partner mijak. Mela nejdu nejdek spooner. Thank you. Kollox. Le, ma qed namlu pranks, ovvjament, kena l-ewwel episodju kien isu pilot, ġifieri issa minn second episode ħankunu aħjar. Namlu kol vox popping. Li tgħid laħat tkun aħjar inti stess. Għax, intom tafu, l-ewwel episodju kena balla fuck-ups, kena ma stajniex niftehmu, ma kenniex kameraman, kien daqxej mux daqsek on spot. Il-director ma kienx jaffin xandi ġo moħħi, ma stajniex issa t-tini episodju jaffeżat xandi ġo moħħi, għallura kun nistaw moħħjar. Tajjeb. Ġifiri. Respect. Dak il-liba videographer ġi uħxiena. Inti ilek tamel TikTok nafu li tħobb minna lik celebrity u status. Thank you. Dana kif ħat għatma għallek għal xie award, għal xie best TikToker u daw li għamlu? Kazzat naqti b'dawn kononet li ħat għatma għek da. Ifimni, jena inkun inkazzat forsi f'ċertu momenti għax nemmen li... Trid naqtaw untuk ċans taħseb għal-risposta? Le, spiritu pront. Għax nemmen nara ċertu nies illi tuħom award u hemm ħafna minn aħjar minnhom. Eżatt. Fix-xogħol li għamlu. Per eżempju? Qed tifhem? Le, mhux ħansemmi. Imma you can relate. Aħna nistgħu neħdu award issa. Mela, issa jekk ma teħdux reward, ma tħossukomx tan-nejk illi ħaddieħor ma tħossux il-kontenut tagħkom u ħar award. Sex Pistols, sewa qatt ma telgħu number 1 fiċ-charts Ingliżi. They were a fucking good rock band. All right. Ġifieri, laqas naf jekk derux fiċ-charts Ingliżi, actually Sex Pistols. Ma għandix idea. Ġifieri, le, għaliex. U nemmen illi għaw Malta jisu meta tħol social media dejjem l-istess. Dik, dejjem l-istess. Tipo dejjem l-istess kemm ħaddum tara l-istess. Naqbel mi. Aħna friski, bro, come on. Għat-terab bikin nifsek għal xi waħda Maltija, meta kon żgħir qabel il-mara. Fejn ħadarawhom. Jien pereżempju meta kont inkun żgħir pereżempju, jiena kon noqgħod ommi kienet iġib dal-katalogs. Barranin, kienet barranin ngħidlek iwa. Kienet iġib daw il-katalogs tal-ħwejjeġ u hekk. U tal-Laredut jew xinu. Laredut jew xinu. Laredut. U għat neqleb nara da shorts, skateboard, vlog, mbatt tiġi waħda b'nofsor ma barra l-lalla di. Dak kien il-form ta' porti. Kien għot noħodula.
Mor fil-kamra, banju namel, mux tamel. Umbat għalem kollox għati weħel u għek. U fil-kamra tal-banju meta tagħmel għandek tagħmel it-toilet jeħel jew is-sink. Il-paġni tal-redu. Umbat għalaqt armiju. La, jek tħallija, jek tinsa il-paġna u tal-aqala da tkun. Ġebel. Bex, jina, la darba badda s-sujġet. Jien kien hemm mara Maltija li actually used to find fucking sex. Ma kontu si, entom, mux għattejdu tkun naked. Le, il-forma ta' porna ħna li meta konna żgħar. Kont toqgħod tistenna. Min kien hawn ta' żmienkom hekk il-forma tal-porn ngħidlu jien. Il-forma ta' porn meta kont żgħir jiena. Mary Spiteri, eżempju. Le, ħanejdlek. Ħanasal għalija xi. Tieni ċansa ġdija tibżol qed nipprova kemm jista' jkun naħseb ir-riperkussjonijiet. Imma il-forma ta' porn tagħna kienet biex tara l-porn dak iż-żmien tistenna l-Italja 7 wara Walker Texas Ranger għandna The Eyes of Ranger. Eżatt, f'nofs il-lej u taqleb fuq l-Italja 7 u tara Playboy Late Night. Late Night. Mbagħad jgħidulek għal xiex kienu jduru l-aerials fuq il-bejt. Dak iż-żmien biex taqbdu ktar ċar. Timmaġinaw jagħmlu TVM di eżempju. Eżatt. Kieku la Island jinsew u jkun hemm l-iktar udjenza fl-11 ta' bil-lejl nofs il-lejl. Issa. Kien hemm mbagħad forma ta' porn ieħor Malti, Malti id-darba. Jien laħaqthom daw. Inti le, inti jifhem, Spooner ma nafx. Ipokriti. Inti jaġbuk l-ipokriti, U jiena kelli daqsxejn ta' relazzjoni intima. Screen to penis. To hand. To ma Frida Kawki. Ostra. Dak iż-żmien Frida kienet mazza mennu. Ostra, right. Frida minn neri. U kien hemm Romina Bonacci wkoll fuq dak. Il-mara ta' tgħidlix li ma tafx di laqqas menta. Xar iswed. Tal-ġelati, xar iswed Frida Kawki. Romina Bonacci tal-ġelati. Ġelati Riviera. Max, intu għet minn dawk il-nies li ma taf il-ħat Maltin, għax anka ġilin kulat nitkelmu meta nintaqaw hekk, ma jaf il-ħat men. Il-ħat ma jaf Maltin. Da men wieħed minnhom. Ma Frida kienet mazza meta kienet żgħira. Ta' Fiżmi simpatiċi ġifieri. Ipokriti. Simpatiċi fil-bidunet kienet ta' żgħira tiegħu dak, eżatt. Inti Frida right? Jien eżempju. Simpatiċi qatt rajtu? Ejja vera jew. Jien Television Malti qatt ma rajt xejn. Television Malti qatt ma rajt xejn jiena kont kien kollu nara PlayStation lejlu nar bil-lejlu. All right. Diki, ma konx nara television, ħlif Dragon Ball u. Lejla kont fejn ġifieri television Malta. Qatt ma rajt xejn da affarijiet. Benny Hill u hekk nara affarijiet tek, mhux Malti, Malti. Walker Texas Ranger. Walker Texas Ranger. Eżatt, dik, yes, all right, Kella look naqra wild. Imma kienet tidher ġifieri. Araw kemmi wild fejn. Kienet tħoss il-bar biex niftiemu dejjem jidru. Ma le, sal-bikini wasalt jena rajt. Eżatt, kemmi wild Frida Kawki. Il-ħarsa kienet naqa danger. Qatt qabduk il-ġenituri ġerriħ? Le. Le, vera. Inti tkun minna li kek, ta' Eżatt. Għaxina I'm 100% Bħal meta jisengġi battom jagħmlu huma minna li le. Jina le, jina vera le. Pero jina kelli strament nħassara minn muħti, naħseb immur għad psikologi di fuq, għamen, nara jirranġaw jiexdi. U jaffotti li l-om. Eżat, nafakja li l-om. Illa li xina, meta tkun, jina kelli d-dar biex tidħol ġol kamra tommi, kienet tittaddem il-kamra tijaj. Ok. Tifem, allura, jina kont nala il-bibin, toqna gaming u kif jitilqu sħabek tejt issa. U damlu għaddi għanda bżon blade tittaddi minn ġol kamra tijak. Eżat. Bil-fors. Bil-fors. Bil-fors minn ġol kamra tijaj. Allura tkun f'dak il-moment kistja tkun isek 75% there u tkun dak il-ħin tkun most intense, man. The last 25% tkun most intense. Tisma xaħġa titċaqla u tejt ħajqum xaħat. Allura ħajad diġatna. U f'daqqa waħda nduru nara lil-missieri bil-penti. Bżobbum qajjem kollu bewl.
Ostja, mennu sejjer ibula, jmin. Di f'nofs wank biex nittermu. Meta tkun, mux f'nofs, 75% ostja. U tara, bżobbu mimlibew l-mennu, ostja, sejjer ibula. Ostja, men, di ma nafx jekk ux kasta nkellem tabib fuqa, men, għax di għada haunting my dreams, ostja. Jek tkellem tabib, jaf iżomma biex jgħida għal-podcast ta' xaħtiħor. U penti ta' triangle, u għek. Penti, mux boxer. Bissu fireċ minn U naħseb li ġili ġratilkom, namlu mod kun għaddej, u tiqaf għal kull ħaġa ta' xej, imma għara dik tajba, għax jek tiqaf tinħasad, għet t-tellaw t-nizzel, imma dallet 2-0, mennu, 2-0. L-għar meta tkun in 95%, għax ma tkun sta' xej un bad. Bekk id-dem. Daqsek ikun tela, tijela l-est. Immaġna ħajjoġ l-brent, zibek seħrek. Triti għax di għara. Ikun bil-flip-flop toqgħod l-tows. Di għara. Għaw xandek jew Nasma ma xejtom. Għax di għara bed dil-fakin natura, stja men, dil-fakin natura men. Kif imma għamlitna nidru daqsek koroħ meta actually you climax. Vera. Ki, inti taf xwitx tagħmel? Għax I'm sure li jien ikraħ men. Kulħadd. Kif? ċert li tipo, Mux bieċajdilkom, kieku mill-mobile ikunu jafu eżatt xinu jiġri, jitbelħu, mux jitbelħu, jgħamlu ġrata jitqu, men, funny face. Il-mara titħaq li f'wiċċi, għax tipo jien nintilef. Għazzu, għamil-lekxek. Jizma ma kunx nafse naqbat, ma kunx naf xinkun għet namel dak il-ħin, just like fucking lose it. Kolla nuċċan il-mara Eżat. Fil-ħadbusa, għabat fil-li le, ma tawx. U mux bitċajt, ma nafxek n-tajtu ix, di xaġa normali ġifiri. Meta iġġiba bil-Malti, isek jabdek naqanas. Ejwa. Xvera, isek kuħator, għodin qaħba maħla, u xaħna, Mal-lowel, ma li ġibat kun ħator. Ejwa, jinħossa di. Tħoss li l-power isa nizlit lek naqa. Ejja, jena jek jiġi mux binnejket nejdlek tifel ta' 6 snin, kapaċi nixeba jħolli. Qaħba, xtajtna għada bezwardi. Rittim fittex lil-xaħat. U dak li jintu fil-ta' 6 snin t-tini xeba. Le, għaxeki, ostja. Imma, like iwa nħossa jien, nħossni għajjien id-dezawrit u ma nifimx lil dawk in-nies illi jgħidu nistennew 10 minutes jiena reġima biex nirkupra men. Ma nifimx jiena laqqas li. Jiena nkun niflaħ l-oħra, ma ħanerġa nkun binaqs mbagħad. Jekk nħu oħra wara xar minuti nqaf koma jien mhux binaqs. Jien ma jnexxilix naqbel miegħek jiena darba ġenituri mhux qbattom nalija qbattom jaħxu. Dakka kellek meta sodda tiegħi għaw. U eżatt magħhom kien hemm tiegħi. U qed bil-lejl rieqed jiena u qed nisma' ommi, missier jgħidli, nisma' ommi. Adrian, il-liba. Weġġajtni, għanna għedwiġu, missiri għedwiġu. Minn ġejdi taħne, weġġajtni, Adrian, vera jew. Naħliflek. Għadda fil-ħodu nqum, ninżel u nara. Edda tidlek. Fuq saqajja krim u kella t-benġira ta' Ġesu Kristu. Najdilem ġaralek ma. Għalit li dakka bil-lejl jiena kien hemm missierek qed joħlom qed jagħti penalti. Xut imma. U taħħa xut ta' Ġesu Kristu f'saqajja u benġila. Mhux bil-liba tgħidlek. Dakinhar meta kien hemm England Portugal u Beckham falla l-penalty tal-Euros. Naħliflek. U missieri wieħed minn dawk li kellu ma nafx għala, kellu id-dwifer ta' subajh daqshekk kbar. Tipo, għallu daħal u kellu bieġed, għatila la jħsib li kontu n-daħxu il-bira. Tom għatma għabattu xej il-ħat ġifiri. Le, għatma għabatlom, jiena l-missieri, le, għatma għabattom. Darba, naħseb darba. U meta battu għam ġifiri tismaħħom jew tiftaħu.
Anything, darba niftakar. Tħalt konna fil-ħodu, omna kmini 5 b'xaktarx biex naraw l-antenna Sicilia. Għaxdakka xalek għomejna ħuti u ekku, għabba t-diqa li zobbi hija u mort biex nukżaw jena, xena kontek, kont antipatku. Ma wasawat inti xeban ħasru, għax naqlaħħa iktar jena. Le, għallera mur jgħidlu ma, hija tkun liba. Ma kal-skola kont, eżempju? Le, skola għatmaħat. Mux minn dawk għandek gazja. Le, l-iskola le. Ma hija biss. U niftaħ il-bib. U ninsert tal-missieri. Kienem mis-appalzjadi, kienem mis-soddaw. U mbagħad kienem l-answit. U ninsert eżatt il-missieri. Ħareġ mill-kamra tal-banju. Erwi l-ħuta. Waqafek qudiemi. U mbagħad Għabbes fuq ommi. Over my mother, ġifiri, għalġo taħt il-frix. Subbu lejja, taħt il-frix u taħta għalli barra. Għalajt il-bib u għamil ċikwarta. Ma nafx kienu, eżat, ma nafx kienu din jamlu, jistakun ħar just biex jitċajta. Forsi kellu jennafxi ħagġa ma l-bajtu din-kitomlu, blederma. Għalaklu il-ġarretta, eżempju. Affarijiet jistaw jiġru daw. Affarijiet whatever, imma ma sem dawk it-nejli jem xismu jena. Tajbin, ma kiena zgur. Tafx id-disaqsikum ma t-kelmu fuq il-ġerriħ. Kif kontu ġerru hintom id-dar? Fis-sens, ħajle, jiena kont, għandi 4 ħuti. U missieri u għammi id-dar, dar full-on, nizdeħlin ġol kmama, fina ma nistax nalaq bib, għax ħanider doġi as fuck. U ma tistax nalaq bib u tixel il-ħuver. Ma tax tista' tagħmel. Ma nistax. Tista' tħallihom bexxaq u tħalli rasek barra u. Ma nistax. Jiena kon noqgħod fi stadi fili kulħadd isferja ta' dej, kon nitfi kollox, bil-bib miftuħ beraħ b'kollox, jgħatem ġifiri, Kiku tala xaħat tapposta biex jara xet namel, kien jaqbadni. Biex ma tkun sas, tider. Kon noqgħod relaxek, nara x'nisma' darba minnhom għaddej jiena. U għaskelli dej ommi fejni, minna li għada isfel. U jgħataw bil-ċfiri għaddej di fost il-ġilata, xilaxa ta' fil-ħodu għek. Għaddej, u għammi kienet fil-kamra taħħa. U just timxi u tmur naħa l-oħra. Bil-porna dej fuq il-lostja xisma. Ġifiri, kieku difet li l-addaret on the right, jaw ħarset lejja, end of story, għalik tarħaġa okwer ta' dinja kienet. X'tista' tgħidilha? X'tista' tgħidilha? Ħanejdlek. X'tgħidilha? Ma tista' tgħidilha xejn. Mhux hekk. Imma inti taħseb li jien ommi kienet ovvjament mux ħanejt, mux il-kelma mux ignorant, ma kienx tifhem fl-IT. Imma lajbirek kull meta tidħol fil-fucking kamra dejjem fuq id-desktop issibni. Eżatt, proset. Inkognito. Insa, inkognito għax ikun minimized, imma dimma taddirix minn moħħa tgħidin xtrajt għandna il-computer il-libni biex joqgħod jara il-liba dak iż-żmien tal-Windows XP il-ħaxix aħdara għandna jew ħasbet dik tad-DVD sakemm ħatolqot il-kantuniera. Eżatt. Imma qed issemmi l-ommok int jiena nirringrazzja l-Alla li ma kontx ngħix bħalek għal Le, mhux ħabadlek mammok, le, sorry. Imma, I mean, jiena nirringrazzja l-Alla li ma kellix id-difett li kellek inti illi kolli nħalli l-bibin miftuħin. Għax kieku ikolli nġerri ħissibtu għan nofsenar. Ommi kella dil-vizzju li tkun bil-fucking libsa ta' taħt kollha bitzilla. Illa, U lan! Immaġna jur 90% der, Nejdilkom xaħġa u koll. 90% der u tara l-lommok ġeja bil-libsa ta' taħt, bil-riħa ta' detol, ħataħsel l-art, u bil-libsa ta' taħt imxamra taħt il-qalzit ta' taħt. Il-proset, eżatek. Bil-vini ta' koxxita, spiegati, isom Google Maps. So di kienet kun trauma kbira. Jiena mbagħad naf bniedem illi dan ġieli taħ li ta' taħt Tommu stess. Aw, ijaf. Bis-serjetà ngħidilkom. Ismaw, jiena Ġifieri. Ismaw, din hija veru ġifieri u provajna nifhmu kif jista' jkun dil-ħaġa u iva. Issir ġifieri. Joqgħod ixomm il-panties u jieħu pjaċir. X'ħaġa li teċċitah hija din. Liba ta' problemi għandu. Ija, vera. Pero jazistu. Jina t-najda kien naf bniedem ġifiri, dil-kondizjoni.
Ma veru. Inti għatma xammejt il-penti tommok, jol flok. Either one li t-tazmi għandhom. Kiku flok low-K tal-axħar tommok għamilta iwa, edha, tommok, iwa. Ma fucking min fej l-ostja sibu bil-ħibib. Jena għajt ħafna ma' nies tul ħajti. Għajt ma' kull tip. Għajt ma' kull tip. U skemm tintaqa ma' nies. U kas partikolari li iva. Kien hemm bniedem illi. Tajjeb. Baba, hobbies tal-bliħan. Nippreferi nara z-zopp missiri mim li bewl. Ija, easy. Mux hekk. Nippreferi naraħ bil-bewl u jbulu. Mux ovvja kollox nippreferi daw. Imma għat ngħidilkom ġifieri xi smajt. Tipo xtaqt naqsam ma' magħkom di. Għamin uħobb il-festi, għamin uħobb il-tennis. Għamin uħobb il-setta taħtom. Kajl, jiena ta' 5 snin kont naf li xtaqt insir tabib. Inti tal-ima età xtaqt issir coloring book. Skont dik il-mara għadni bid-depression salum il-ġurnata. Kajl, jiena sibt l-mħabba tiegħi wara 19 sena. JD sabu wara 28 sena. Inti, kemm il-sena ilek tħallas lil Maraja biex tibqa' miegħek? Kajl, kulħadd fil-ħajja jgħaddi minn fażijiet u jilħaq ċertu levels, għalfejn inti m'għandek show level imġiddem. Kajl, min jaħdem fi dry docks, iddaħħal il-vapur, jollieħ u jaħdem fuq meta jkun niexef. Inti, tħobb iddaħħlu fid-niexef u kemm żgħir il-vapur tiegħek. Kajl, għadek ma rispondejx waħda, ta' ġas biex. Rispondi ġifieri. Just check. Lutzu, l-aħħar waħda. Kajl, meta kont żgħir biex tikkastigani ommi kienet ittini xeba ta' Ġesu Kristu. Da żmien ma tistax issawwa it-tfal. Għandi bżonn id-disciplina t-tifel tiegħi minn flok inti jom rest. Tista' tgħidli meta ħireġ il-programm ta' Kannabis? Lejna nifhimhom għax jiena kont naqla wkoll meta kont żgħir u iva, urjom Kannabis. Diki, xiki. Proset l-aħwa, proset. U thank you tal-li Ħadbaz, Għad pjaċir. Tal-ġen, proset. Saħlu jiekol, men ta' xlaqas kidem. Vera, għannu bitċad il-bajt t-tweħel mal-grojn. Fizbam, pis-soltu xek ġbin. Proset, thank you. Guys, thank you ħafna maċ tal-Italli jett segwuna. Remember, Patreon, edinem, thank you very much, nħobbukom. Xaba love to all you guys supporting us. Thank you lil-Vibe Family hostjawna għal-kull poddata li namlu għawaj. Thank you koll l-Olympus li jtuna l-apparat biex naħdmu bl-audio. Roadcaster Pro 2 per eżempju. A to Z Electronics għal xie apparatu kolli tana fl-IT. Mela tinsewx guys, għamlunna follow fuq socials, follow jaw Kajli Xiki ta' fu Facebook, memżonota għalleċ nejdulkom bleżat fil-affarijiet, aħna maħnixomkom nejdulkom eżaċ ta' għamlam l-tridu, pero follow jana. Thank you kollox, nħobbukom. Next time. Ciao!